it-temperatura tal-bahar kienet 18 grad Celsius. Fattur di xejn ma fixkel il-mijiet ta' għawwiema li taw donazzjoni ta' 50 euro kull wieħed u qabżu l-bahar bris il-Malta Community Chest Fund. Din is-sena b'kollox inġabru 13,000 euro, żieda fuq l-10,000 li nġabru is-sena l-oħra. L-inizjattiva bdiet 14 sena ilu minn Anton Buttigieg li spjega kemm żdiedu l-parteċipanti minn dak iż-żmien l-hawn. Meta bdejna oriġinalment kont waħdi, it-tieni darba konna tlieta u mbagħad dejjem żdiedet. Fl-aħħar 3 snin in-numru bdew jiżdiedu. Iltqajna maħut minn dawk li kienu se jagħmlu l-att kuraġġuż. Anzi ħarġa ġurnata naqqas ħuna llum imma xorta it's worth it fl-aħħar. Xi ħaġa differenti għall-karità u why not tu. Nisħabi u apparti minn hekk il-fatt li hija l-karità u ħajrek iżjed. I love swimming u ġifiri mhux problema għalija. Le, mill-jellyfish nibża. Uħut mill-iżgħar parteċipanti kellhom biss 5 snin. Tkellimna ma' Jamie Nicol ta' 9 snin għalkemm mistħiex engel rasu meta staqsini jekk hux qed jibża li se jħoss il-Bart. Preżenti kien hemm diversi għaqdiet ta' volontira fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Ivan Barbara, direttur tal-Emergency Fire and Rescue Unit, spjega li tellaw tinda għalli jista' jinqala. Biex anke kalla ħares qatt jitla' xi ħadd ikun għajjen, ikun daqsxejn hypothermic imħabba l-kesħa tal-baħar, ikun jista' jkollu fejn jistrieħ jew bela kafè bil-kwiet sakemm jerġa' jirkupra. Il-President George Abela preżenta medalja lil kull min ipparteċipa u ikkongratula lil dawk kollha preżenti. L-istennija l-President kienet kbira mhux biss minn dawk li kienu qed jgħumu. Iltqajna ma' tifel partikolari li wkoll ingħata medalja. Wara l-qabża kulħadd kien bid bissima. Kif kienet il-qabża? Tajba, thank you. Kienet ħossok issa? Iktar b'saħħti. Kisaħ il-baħar? Frozen. Tessapporti ġifieri. X'inhi l-ewwel ħaġa li ħadd tagħmel issa? Nixxotta u nilbes. Għatejja u hekk. Bela kafè. L-ixjaħ parteċipant Alfred Abela li se jagħlaq 77 sena dergburi. Sodisfaċċej? Ħafna.